Il-Kummissjoni dwar il-Vjolenza Domestika u l-Vjolenza għabbażi tal-ġeneru telet konferenza bit-tema Il-Vjolenza Domestika hija affarijiet ta' kulħadd. Il-konferenza li għamlet parti mill-kampanja ta' 16 il-jum ta' attivizmu effukat dwar is-sem li għandhom l-irġiel u s-subien fil-prevenzjoni tal-vjolenza domestika u dik għabbażi tal-ġeneru. Bekk din il-konferenza serviet bħala pjattaforma l-imsieħba kollha involuti biex jaqsmu l-għarfien bejniethom bilan li tkompli tiġi indirizzata din il-pjaga fis-soċjetà tagħna. Il-Kummissarju dwar il-Vjolenza Domestika u l-Vjolenza bbażi tal-ġeneru, Audrey Frigieri, stqarret li l-ugwaljanza ma tarax ġeneri, iżda hija importanti biex tkun evitata din it-tip ta' vjolenza. Għaliex l-ugwaljanza hija tajba mhux biss għall-irġiel jew għan-nisa, iżda għal kulħadd, għall-familji, għat-tfal, għall-kbar, għall-adulti. M'hemmx ġeneru fiha, mhix xi ħaġa tal-ġeneru, hija parti mill-benesseri tagħna lkoll ta' kulħadd fis-soċjetà tagħna. Il-konferenza ra tissemm ukoll ta' espert mill-Università ta' Galway fl-Irlanda, Dr. Declan Coogan. Coogan qasam l-esperjenzi tiegħu kemm ilu jaħdem ma' irġiel u subien li jew kienu vittmi tal-vjolenza domestika jew inkella wettqu xi forma ta' vjolenza domestika huma. Domestic violence affects everybody. Everybody can have a role in preventing it. And in that way, we will all benefit from the end of domestic violence and abuse. We'll have happier, healthier, and more fun-filled relationships. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg qalet kif minkejja l-irġiel u s-subien mhux dejjem huma l-aggressuri ta' vjolenza domestika, dawn xorta għandhom parti importanti fil-prevenzjoni tagħha. Jeħtieġ li bħala soċjetà nibdew ninfiltraw u nindirizzaw il-soċjetà patriarkali li qed ngħixu fiha biex għaldaqstant li r-rwol tal-ġeneru ma jkunx parti milli wassal għal vjolenza domestika. Hija żiedet tgħid kif din il-konferenza kienet biss inizjattiva waħda li qed tittieħed matul din il-kampanja biex ikomplu jinħolqu miżuri mirati li jindirizzaw il-vjolenza domestika f'pajjiżna.